a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt berijieti. ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek imma wkoll li dejjem inħobbuh. Għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bis-sħiħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien is-Sultan tal-Assirja tala għalihom u dar il-pajjiż kollu, ħaba tas-Samarija u għalaqa minn kullimkien għal 3 snin. Fid-9 sena ta' Ħosea, is-Sultan tal-Assirja qabad f'idejh is-Samarija, karkar l-Iżraelin lejn l-Assirja u ġalhom jamru f'Ħalaħ u matul il-Ħabor, xmara ta' Gozan u fl-ibliet tal-Medja. Dan kollu ġralhom għaliex ulied Iżrael kienu dimbu kontra l-Mulej Alla tagħhom li kien tellaħħom mill-Eġittu minn taħt idejn il-Farawn, is-Sultan tal-Eġittu. Iżduma bdew iqimu Allat oħra, imxew fuq id-drawwiet tal-ġnus li Alla kien keċċa minn quddiem ulied Iżrael u fuq id-drawwiet li kienu daħlu is-slaten ta' Iżrael. Il-Mulej kien iwiddeb lill-Iżrael u lil-Ġuda permezz ta' kull profeta u ta' kull veġġent u jgħidilhom: Erġgħu lura minn triqatkom il-ħżiena u ħarsu l-ordnijiet tiegħi u d-digriti u l-liġi kollha li jien ordnajt lill-missirijietkom u li jien battilkom permezz tal-qaddejja tiegħi il-profeti. Imma huma ma semgħux u websu rashom bħal missirijiethom li ma jemnux fil-Mulej Alla tagħhom. U warbu l-liġijiet tiegħu u l-patt tiegħu li kien għamel ma' missirijiethom u t-twiddib tiegħu li kien għamlilhom. Għalhekk il-Mulej inkorla sewwa għal Iżrael
u warrabhom minn quddiem wiċċu u baqgħet weħidha t-tribù ta' Ġuda. Il-kelma tal-Mulej. Mulej, għejna bil-leminija tiegħek u weġibna. U Alla, inti warrabtna u kissirtna, adabta lina, erġa' dur lejna, flimkien, Mulej, għejna bil-leminija tiegħek u weġibna. Inti żżist l-art u xaqqaqta, sewwi l-qsim tagħha għax saret ħerba, u rejt liebes lill-poplu tiegħek. Sqejtna imbit li jsakkar, flimkien, Mulej, għejna bil-leminija tiegħek u weġibna. Mhux intu Alla li warrabtna u li m'għadekx toħroġ mal-eżerċiti tagħna? Atina l-għajnuna kontra l-għadu, għax xejn ma tiswa l-għajnuna tal-bniedem, flimkien, Mulej, għejna bil-leminija tiegħek u weġibna. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija, tarbel l-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glory. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu tiġġudikawx biex ma tkunux iġġudikati. Għax bl-istess ġudizzju li tagħmlu intom tkunu iġġudikati u bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Xi trid tħares lejn it-tibna li hemm fajnħuk, għax ma tarax it-trafu li għandek fajnek int. Jew kif tmur tgħid il-ħuk ħanneħħilek it-tibna minn għajnek meta stess fajnek għandek trafu. Jew iġbieħor neħħi l-ewwel it-trafu li għandek fajnek int ħalli mbagħad tara sewwa tneħħi it-tibna minn għajnħuk. Il-kelma tal-Mulej. Il-kelma li jgħid Ġesu tiġġudikawx hija kelma illi spiss nisimgħuha. U niftakru meta l-Papa Franġisku kien qal darba jien biex jiġġudika u din daret mad-dinja kollha. Isu mhux l-istess kliem li qal Ġesu, imma għaliex ħafna drabi aħna meta nisimgħu dil-kelma kultant inħaltu l-affarijiet u ma nifhmux sewwa x'qed jgħid Ġesu kif inhu ċar hawnhekk. X'qed jgħid Ġesu l-ewwel nett meta jgħid tiġġudikawx? Qed jgħid li meta aħna nħarsu lejn il-persuna u kif din hi quddiem Alla aħna m'għandniex niġġudikawha jew niġġudikaw il-qalb tagħha. Imma għandna nħallu l-ġudizzju f'idej Alla. Kultant jiġri anke f'moħħna niġġudikaw persuni imma l-għar meta ngħidu jew nikdbu. Mod illi anki jkollna persuni li rridu anki kultant sfortunatament ikun hemm min irid jinsulthom, iweġġaħħom u allura dejjem fuq din il-persuna illa li qed tiġġudika inti. U jgħid Ġesu hawnhekk illi kultant jiġrilna li aħna ma narawx it-travu li għandna aħna hawnhekk u naraw it-tibna fl-oħrajn. U lek qed jgħid l-ewwel ħaġa li nridu nagħmlu huwa neżaminaw lil nfusna. Għax kultant dak li jdejjaqna f'ħaddieħor u dak li għandna fina. Kemm importanti għalhekk li aħna noqogħdu ħafna attenti fil-kliem tagħna, fil-ġudizzji tagħna fuq l-oħrajn u ħafna konxi wkoll tan-nuqqasijiet tagħna l-ewwel. Irridu niftakru li Ġesu meta qalilna tiġġudikawx għamlilna pjaċir.
Għax għalinna l-ġudizzju tal-persuna ħalluh fidejja. Għax huwa hu li jaf il-persuna sħiħa, jiġifieri l-intenzjonijiet tagħha, il-qalb tagħha, l-istorja tagħha, it-trobbija tagħha. U Alla li jaf dan kollu. Huwa hu li jista' jagħmel ġudizzju verament tajjeb. U lilna jħeġġiġna wkoll biex meta nittrattaw mal-persuni nkunu ħafna attenti. Pereżempju, jintolqotni ħafna kemm nieqsa kultant fina li aħna nisimgħu l-istejjer tal-persuni, l-istorja minn xi għaddiet. Naraw xi ħadd jiġri ħafna mal-barranin sfortunatament. Tara xi ħadd mal-ewwel ġudizzju fuq. Isma' l-istorja tiegħu. Isma' minn xi għadda f'ħajtu. U kieku tisma' l-istorja tiegħu ma titkellimx hekk. Sa meta Ġesu jgħidilna tiġġudikawx jiġifieri tħares lejn l-affarijiet u ħażin u tajjeb tħalli kollox għaddej, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Fil-fatt, f'post ieħor Ġesu jgħid għax ma tiġġudikawx intom x'inhu t-tajjeb. Illa li xu jrid jagħmel differenza, jridna nagħmlu differenza bejn il-persuna li dik hija fidejn Alla u l-azzjonijiet tal-persuna dak li hu ħażin li aħna irid ikollna l-kuraġġ li ngħidu it-tajjeb huwa tajjeb, il-ħażin huwa ħażin. U allura ma nistgħux aħna nużaw dil-kelma ta' Ġesu biex nagħtu ir-responsabilità tagħna. Jekk jiena responsabbli ta' grupp ta' nies u naf li hemm xi ħaġa ħażina, ma nistax ngħid jien ma niġġudikax u tħalli kollox għaddej, anzi ssir kompliċi kultant tal-ħażin li hemm. Meta qed jgħid Ġesu tiġġudikawx qed jgħid tal-persuna, ma jridna li aħna jkollna il-valuri li għallimna hu biex nistgħu niġġudikaw x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Pereżempju, jekk aħna nsemmu naraw korruzzjoni, frodi, inġustizzja, abbuż, serq. Ma jistax ngħidu qisu m'hemm xejn. Kollox jibqa' għaddej. Ma tistax tagħmel hekk. U meta inti titkellem fuq dawn l-affarijiet qed titkellem kif għandek titkellem. Illa li Ġesu jridna illi nażlu bejn it-tajjeb u l-ħażin. Għalhekk il-kelma tiegħu hija tant importanti imma biex nifhmuha tajjeb u ngħixuha tajjeb. Ġesu qed jgħidilna meta tħares il-persuna ħalli l-ġudizzju tiegħu jew tagħha f'idejn Alla, kif hi quddiem Alla, il-qalb tagħha. Imma meta tara madwarek is-sitwazzjonijiet illi hemm bżonn azzjoni fuqhom, hu azzjoni. Ara li ma tħallix għaddej il-ħażin bl-iskuża li ma tiġġudikax. Tolbu l-mulej din il-grazzja li jagħtina dan l-erf u jgħinna biex f'qalbna ikonna dejjem immexxija minn din l-imħabba wkoll imħabba lejn il-persuna, imma fl-istess waqt ukoll li narfu nażlu dejjem u niġġudikaw bejn it-tajjeb u l-ħażin. Miġburin issa din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa jew inresqu it-talbiet tagħna quddiem Alla. Tolbok mulej tkun mal-Knisja tiegħek tgħinna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tina l-grazzja mulej li aħna qatt ma niġġudikaw il-persuna nħallu il-ġudizzju tal-qalb tagħha u fidejk nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex narfu aħna nażlu bejn dak li hu tajjeb u ħażin, bl-erf illi tatina int nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied
U għal daw kollha qed jaħdmu b'sinċerità għal paċi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tgħinna nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà mħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, mulej ilqaħħom fi ħdanek għad il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlek illum, żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna serin inġeddu u għameli bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk
U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn amma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fil-ġiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħidnu bit-tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm mażiż ta' ibnek, fiħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li blajda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkunu jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missir, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna u għafmana. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna. Għaliki sma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-sitna Marja u qal l kella tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, merkent fost in-nisa birek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna, ħarista minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elizabetta. Missirna li jinti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatik ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna, ħarista minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-arda Betlem. Missirna li jinti fis-semawiti tqaddis ismek tiġi saltnatik ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana dak li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrina dobitna ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sitt Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiti ta' desisme tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma nafru l-mnati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet minnek rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dobitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer, meta Sitt Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li inti fis-smawiti ta' desisme tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma talb tagħna dak li twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina o pija, o ħelwa Verġini Marija. Skont il-femma tal-Papa, missirna li inti fismawiti ta' desisme tiġi saltnatek ikku li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubitna bħalma naħfru minnaħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jiddawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibed Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarium Addes. Itlob għalina.
Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristus Idna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażew u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tal-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għal telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. Għaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-għalina. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semmem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Malla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.